Nishtiqu u għalli ma jkunx jiddependi mill-Ministru tal-Ġurnata, jekk jitella xi sport jew le, ma tkun parti minn politika nazzjonali li tkun koerenti. Aħna riżultati mhux ħanġibuhom mill-lum għal-għada, mhux ħanġibuhom minn sena għall-oħra u lanqas minn sentejn għall-oħra. Aħna riżultati b'mod feasible nemmen jien f'diversi disċiplini sportivi tista' ġibhom f'10 snin. F'10 snin mhu ħajkun hemm ħadd li qiegħed hemm illum u jilħaq tinbidel id-dinja f'10 snin, 15-il sena oħra. U għalhekk trid ikollok xi ħaġa li tkun koerenti u li timxi bija bħala pajjiż, dak li rridu, dak li jfisser sport policy. Ħalli mhux jiġi xi ħadd għada pita għada jgħidik dan għalix għedin nonfqu dawn il-flus kollha f'dan l-sport partikolari u għadna ma ġibna xejn, għadna ma ġibna xejn għax qegħdin year 6 from year 10. Imma dawn huma l-benchmarks li magħhom qegħdin nimxu.